Wara vjaġġ infeliċi ta' 3 snin kimoterapija, Luka lesta terapija l-lewkemja. Fit-tmiem ġimgħa ta' ħafna emozzjonijiet poġġejna ma' Luka u l-familja tiegħu biex nisimgħu storja ta' ħafna dbatija, iżda fuq kollox kuraġġ. Luka qaltilna li kollox beda f'April tal-2020, meta pajjiżna kien għadu kemm inħasad bl-ewwel każijiet tal-COVID-19. F'April ta' 2020 meta Luka kellu 7 years, bdew jiżviluppaw l-dbenġil madwar ġismu. Ftit ħin bdejt ninduna li d-dbenġil żdied u iddeċidejna li nniżlu l-emerġenza. Minn hemm ħadulu t-test tad-demm u l-għada filgħodu qaluli li t-tifel għandu l-lukemja. Minn hemm beda vjaġġ twil ta' 3 snin kura li tmiem tiegħu ħadd ma jkun jafu. Kultant kont inħossni qed naqta' qalbi anki kien hemm żmien eżempju fejn it-tifel kont narah li kultant kont ngħid qisu sejjer lura ma baqax jimxi, jaqalu xaru, dejjem għajjien, kont ngħid isni kont naqta' qalbi. Din il-ġimgħa Luka kellu 22 u l-aħħar trattament tal-kimoterapija f'daru. L-iskola għamlu li qisu parti kbira lija xi ħaġa li qatt ma ħaninsa u kien hemm ħafna tfal hekk li anke ma nafhomx jiena ma kontx naf ċertu tfal. U mbagħad eżatti meta mxejt fuq ir-red carpet doqqejt il-qampina u wara kien hemm xi żewġ presents. Issa li la radda, Roberta qaltilna li qed tħares il-qudiem għal żmien isbaħ fejn tista' tgawdi mumenti mal-familja kollha, hekk kif iż-żmien li qatta Luka l-isptar żamma l-bogħod mir-raġel u żewġ titfal l-oħra tagħha. Fil-fatt meta saru jafu li Luka għandu lewkemja, oħtu żgħira kienet kellha biss 8 xhur. Bit-bisima fuq fomma Roberta qaltilna kemm huwa vera li l-kuraġġ nofs il-fejqan u issa trid twassal dan il-messaġġ ukoll biex tagħmel kuraġġ lil familji oħra li qed jaffaċċjaw sfidi ta' Mart. Eżempju darba minnhom partikolari ġie tabib u għallu jien bħalek kont meta kont żgħir illum jien tabib. U dak iż-żmien kemm ir-raġel u kemm jien meta jiġi xi ħaġa kien ċemplu xulxin isma' taf x'ġara u l-għada kont inqum vera qisni persuna differenti b'tama, kien ikolli kuraġġ insajjer, kuraġġ inkompli bil-ħajja hekk u nagħmel anki pjani tal-futur. U kont ngħidlu l-qudiem Luka meta xi darba tfiq nippruvaw aħna nkunu kuraġġ għal ħaddieħor għaliex min ikun għaddej minnha naħseb l-ikbar għajnuna li tista' ttieħ il-kuraġġ. Luka kommess li għamel l-istess, b'risq tfal oħra morda. Nixtieq li nitolbu għalihom u nagħmluhom ħafna kuraġġ.